Tliet ġimgħat mindu daħlet fis-seħħ il-liġi tal-kera, l-Awtorità tad-Djar diġà reġistrat 800 kirja residenzjali li saru din is-sena jew is-sena ta' qabel. Il-liġi l-ġdida tal-kera, li hija l-ewwel tax-xorta tagħha f'pajjiżna, tinċentiva kirjiet residenzjali fit-tul u kull kirja ma tistax tkun inqas minn sena. One News tkellem mal-kap eżekuttiv tal-Awtorità tad-Djar Leonid Mekej kif bħalissa l-Awtorità dejjeb kampanja ta' informazzjoni fuq livell nazzjonali biex issiden u l-inkwilini jirreġistraw il-kuntratti tal-kirjiet residenzjali tagħhom. Is-Sur Mekej qal li mindu tnediet it-taqsima l-kirjiet residenzjali privati diġà ġew irreġistrati 800 kuntratt. Pożittiv għaliex kemm is-sidien, kemm l-aġenti kif ukoll l-inkwilini iridu mhux biss jikkonformaw u jsiru jafu x'iridu jagħmlu biex jikkonformaw mal-liġi, iżda wkoll qegħdin jarfu x'benefiċċji u xi protezzjoni ħatati lilhom. Waqt li fakkar li kull kirja trid tiġi reġistrata, għajra l dawk li bdew qabel Ġunju tal-1995 qal li bħalissa hemm 900 oħra li jinsabu fil-proċess biex jirreġistraw il-kirjiet tagħhom. Iridu ngħidu li dawk il-persuni li kellhom li beda kuntratt wara l-ewwel ta' Jannar li għadda, dawk iridu jirreġistraw iva fi żmien 10 tiem. Dak irridu ngħidu wkoll li l-Awtorità tad-Djar hemmhekk ħadet deċiżjoni li jkunu mingħajr ħlas, għandna din is-sena kollha li ħajkunu mingħajr ħlas. Għandek xenarju ieħor fejn għandek persuni li beda l-kuntratt tagħhom qabel l-ewwel ta' Jannar li għadda u li ħajiskadi matul din is-sena, dawk ma jridux jiġu reġistrati biss dawk jekk ħajkunu imġedda din is-sena. B'reazzjoni għal dawn iċ-ċifri inkoraġġanti, is-Sur Mekej spjega kif ir-reazzjonijiet mis-sidien tal-proprjetajiet f'Malta kienu pożittivi. Illi jagħtu mhux biss protezzjoni lill-inkwilin, iżda wkoll anke serħan tal-moħħ lis-sidien. U naħseb il-liġi laħqet dan il-bilanċ billi l-ewwel qabel kollox qed tagħti anke ċertu ċertezza liż-żewġ partijiet għaliex għandek titlu validu li huwa reġistrat ma' regolatur li f'dan il-każ hija l-Awtorità tad-Djar. Għandek ukoll barra ċertezza għandek ukoll ċertu stabilità għaliex il-kuntratt taf meta beda, taf meta ġie reġistrat u taf ukoll it-terminu tiegħu kemm ħajkun u propju l-liġi tkun qiegħda tintroduċi għall-ewwel darba li jkun hemm min tal-inqas sena minima obbligatorja. ċifri li kiseb One News juru wkoll li mill-ewwel ta' Jannar sa issa kienu aktar minn 2000 ruħ li jagħmlu kuntatt mal-awtorità waqt li 500 jagħmlu appuntament biex jirreġistraw il-kirja residenzjali. Il-kuntratti jistgħu jiġu reġistrati fuq is-sit elettroniku www.rentregistration.gov.mt. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.